Il-Kummissjoni Ewropea mhijiex se tieħu passi kontra pajjiżna dwar il-każ tat-tanker MT Salamis. Fawissu li għadda l-kaptan tat-tanker Salamis intalab mill-Gvern Taljan biex isalva 102 immigranti. Skont il-liġijiet internazzjonali l-vapur kellu jmur lura lejn l-iktar port viċinu sigur, li f'dan il-każ kien il-port li minnu telaq it-tanker, jiġifieri dak Libjan. Minkejja ordnijiet mill-awtoritajiet, il-kaptan kien iddeċida li jibqa' ġej Malta għal dawk li jidhru kienu raġunijiet kommerċjali. L-awtoritajiet Maltin ma ħallewx it-tanker jidħol fl-ibħra ta' pajjiżna għaliex ma kinux lesti jaċċettaw il-ksur tal-liġi internazzjonali mill-kaptan u sidin tat-tanker MT Salamis. Wara jimwieqaf barra l-ibħra Maltin, MT Salamis ġie aċċettat fil-port ta' Sirakuża fl-Italja. Fil-ġranet meta t-tanker kien wieqaf barra l-ibħra ta' pajjiżna, il-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström kienet wissiet lil pajjiżna kontra possibbli ksur ta' liġijiet internazzjonali. Madankollu f'risposta li tat fil-jiem li għaddew fil-Parlament Ewropew, il-Kummissarju Cecilia Malmström qalet li mhux se jinfetħu proċeduri kontra Malta, għaliex skont it-Trattat tal-Unjoni Ewropea dan mhuwiex possibbli.